min għandu wieħed fl-uffiċċju min jużah biex jagħmel punt ma' sħabu tal-kabinett. Il-Pokémon Go daħal kullimkien anke fost dawk li jirrappreżentawna fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Il-maġġoranza jafu x'inhu u wħud ħadu xi ftit ta' interess għalkemm ftitu ma' dawk li bdew ifittxuh. Lanqas Evarist Bartolo li ta' kull filgħodu juża Facebook biex jgħidilna li mar dik il-mixja ħelwa fil-kampanja, imma allura ma setax fittxu hemm. Kulħadd miġnun dwarha. Għall-inqas bis-saħħa tagħha issa qed joħorġu mid-dar mhux joqogħdu mwaħħlin mal-apparat elettroniku tagħhom u jmorru jfittxu l-postijiet li suppost isibu. Għall-inqas għandha dak il-vantaġġ. Ma labtax f'Facebook. Għadni le. Lanqas Pola Mifsud Bonnici ma fittxitu lil Pokémon għax ma tridx vizzi qalet. Kellek l-opportunità tilab. U minix ħanilava, issir addictive u hekk jgħidu, allura ma rridx. M'hemmx tagħmel, la ma tridx ma tridx. Jaf il-Pikachu kien jgħinna ssib fejn fir-rapport tal-Caritas intqal li żdiet il-faqar għax sa issa ma sabaħat. U fil-waqt li għandna minn mhux jilagħba, għandna min għandu l-pupi fl-uffiċċju. Uffiċċju tiegħi peress li hemm ħafna dungeons għax l-uffiċċju tiegħi kien il-qorti tal-żmien il-Kavalli. U kien hemm il-kmamar fejn kienu jżommu minn kien l-estar forka u kienu anke jagħtuhom il-forka fejn l-uffiċċju tiegħi Kastellania. U allura għandi ħafna Pokémons jgħixu fl-uffiċċju tiegħi. U saħansitra l-Pokémons waslu sa Kastilja fil-laqgħa tal-kabinett. Iva, fil-fadda l-għodu semmita fil-kabinet, għaliex fuq l-agenda kien hemm xi ħaġa dwar l-skill games, għatilhom di fuq il-Pokémon. Ġifieri kellek l-opportunità ma nafx forsi segwi xatt li lagħba jew laf. No għaddu ma labtix, però rajt il-minu jilagħba u kull żmien fih tiegħu. Jiena meta kont l-età ta' min qed jilgħab il-Pokémon kienet il-Pet Rock. U la semmejna l-ġebel. Hawnhu Toni Bezzina, mhux għax jisu blata ta' għax perit ħsibna fih. Però minant dan ma ħadna xejn. Taf x'inhi Pokémon Go? U żgur li ma jgħidilna xejn. Il-Pokémon Go ma jbajdux gażini.